Il-Ministeru għas-Saħħa u l-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel l-MUMN nidew kampanja biex iħajru aktar żgħażagħ Maltin jidħlu għall-kors tal-infermiera. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal li fl-aħħar 5 snin l-infermiera żdiedu b'700. Da jfisser illi qegħdin nilħu aktar mad-domanda tal-pubbliku fil-fatt tal-hekk irnexxielna nagħtaw il-waiting list għalhekk irnexxielna nżidu servizzi ġodda, għalhekk l-emerġenza il-ħin ta' stennija m'għadux dak esaġerati li kien qabel, imma peress li nridu nkomplu nżidu servizzi oħrajn għad għandna bżonn l-aktar nurses u llum flimkien mal-MUMN qed inħajru lill-studenti jitlu għal dal-kors. Qal li fi 3 snin li ġejjin se jkun hemm bżonn mal-400 infermier ġdid. Dan biex fost oħrajn jagħmlu tajjeb għan-nuqqas kbir ta' infermiera f'pajjiżna li huwa riżultat dirett tan-numerus clausus li tħaddem fil-passat minn gvern nazzjonalista. Il-Ministru Fearn żied jgħid li llum jiggradwaw sa 200 infermier fis-sena mill-università u hemm ma' 60 student fil-kors tal-Università ta' Northumbria mal-MCAST. Il-President tal-MUMN Paul Patch appella għal iżjed żgħażagħ Maltin biex jidħlu għall professjoni ta' infermiera li sejjaħ bħala is-sinsla tas-sistema tas-saħħa. Dwar is-sitwazzjoni fl-Isptar Monte Carmeli, id-Deputat Prim Ministru u l-President tal-MUMN qablu li hemm pjan ta' 5 snin. Dwar is-sitwazzjoni fl-ITU fejn issejħed direttiva minħabba nuqqas ta' staff, il-Ministru għas-Saħħa spjega li kien hemm numru ta' infermiera li ġew promossi għal pożizzjonijiet maniġerjali u għaldaqstant hemm xi postijiet vakanti li hemm pjan biex jimtlew. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.